Kien inċident li seta' kellu konsegwenzi ferm aktar gravi meta nhar l-erba' li għadda waqt il-marċ organizzat bħala parti mill-Festa ta' Santa Marija fil-Gudja 7 spiċċaw feruti, 2 minnhom feriti gravi. Minħabba dak li ġara fil-Gudja, fl-aħħar jiem qamet diskussjoni dwar l-armar u affarijiet oħra li qajmu briju fil-festi tagħna. Fl-ewwel marx ta' filgħodu li ġiet ċelebrat wara dan l-inċident, il-kaxxier tal-Aqda Banda St. Elena qal li l-pompi u ċ-ċilindri tal-arja biex jisparaw il-karti dejjem jarmawhom fuq il-bejt. Aħna li nagħmlu pereżempju fuq xogħol hekk, jew minn fuq il-bejt, jew ikun ġol nies ma nagħmluhom dak l-affarijiet. Tkellimna wkoll ma' numru ta' partitarji rigward l-opinjoni tagħhom għall-użu ta' dan il-makkinarju waqt marċijiet popolari bħal dak ta' dalgħodu. Naħseb li tagħmel sabiħ fil-Festi Maltin, però għandha tintuża u tkun regolata iktar mill-awtoritajiet biex tkun safe kemm għal dawk id-dilettanti li jkunu qed jużawha u kemm għal dawk in-nies li jkunu spettaturi. Jien ngħid għalija aħjar ma jintużawx biex dak li jkun ma jwaġġax fil-festa qed tifhem għalhekk. Insomma, skont kif jużawhom. Skont il-materjal li kollhom, hekk naħseb jien. Skont is-sorpriża li konna aħna, infatti għandna sorpriża nagħmlu l-istess, imma qabel nittestjaw il-ċentru. Dwar dan il-każ l-awtoritajiet tal-Knisja qalu li għadhom qed jistennewx pożizzjoni ser tittieħed fil-konfront tal-kanuni tal-kunfetti. Filwaqt li l-President tal-Aqda tal-Armar tal-Festi Godfrey Farrugia qal li wasal iż-żmien li dawn iċ-ċilindri tal-gass ma jitħallewx qalb in-nies waqt il-marċijiet u jitpoġġew f'postijiet għoljin. L-Aqda tal-Gażini tal-Banet qalet li dan kien inċident sfortunat u għalhekk għandhom isiru verifiki fuq is-sigurtà taċ-ċilindri illi jintużaw. Wan News talab ir-reazzjoni tal-Pulizija iżda bqajna mingħajr risposta.